Anan abzonno odo l'autoritajiet u l-armata i korp disciplinat. U sinsla ta' disciplina tal-armata i lealtà u l-obbedienza. Imma għanna bżonn dir il-garanzija li kull ordni tkun ġejja minn għasla ċara tat-tajjeb u li twarrab kull del ta' ħażen. Għalhekk nappellalkom li fil-kliem bejnietkom fuq kull livell tevitaw preġudizzji partiġjani u razzisti u ma' dawn il-velenu li ħassar kull servizz ċiviku lejn ir-Repubblika. Għaliex mill-kliem ngħaddu għall-fatti. Imma l-kliem tagħkom irid ikun kliem ta' modrija, kliem ta' tolleranza, kliem ta' solidarjetà biex il-fatti li tixtu għalihom ikunu wkoll mera għalina. Nirringrazzjawkom.